fil-ġimgħa dedikata għal persuni b'diżabilità mis-servizzi tal-komunità u s-servizzi Sharing Lives ingħaqdu biex jorganizzaw ikla. L-attività ġabret ammont ta' persuni li bħalissa qed jattendu sessjonijiet ta' taħriġ mogħtija mill-Home Economics Association tal-Università ta' Malta fil-programm Għaqal fid-dar. L-ikla tellet mis-servizz ta' Sharing Lives u ċ-ċentru ta' matul il-jum ta' Swatar li jitnej jagħmlu parti mill-Aġenzija Support. Is-servizz ta' Sharing Lives huwa ntis biex joħloq opportunitajiet għal volontiera u persuni b'diżabilità fejn jaqsmu esperjenzi flimkien bilan li jinħoloq kuntatt u support li jiżviluppa fi ħbiberiji. Matul din is-sena dan is-servizz ikkontribwew fih 33 volontier fil-waqt li gawdew minnu 82 persuna. Min-naħa l-oħra mal-122 persuna b'diżabilità gawdew mis-servizzi fil-komunità. L-ikla ġiet imħejjija għall-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja Giulia Farrugia Portelli u l-Kap Eżekuttiv ta' Aġenzija Support Ruċi Berras fost oħrajn. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija sostiet kif l-attività kienet frott ta' taħriġ li dawn il-persuni attendew għalih. Għawek huma urewna l-abbiltajiet li jitalmu biex jgħixu anka ħajja indipendenti. Min-naħa tagħha il-Ministru Giulia Farrugia Portelli saħqet kif proġett bħal dan huwa wieħed ħaj li jgħallem ħiliet bżonjużi għal ħajja indipendenti. Dan il-programm huwa proġett ħaj li rajnieh f'din l-ikla li fis-sempliċità tagħha turi skills differenti li persuna b'diżabilità tkun kapaċi tmur tagħmel ix-xirja, tipprepara ikla bnina